Malta għandha l-ewwel strateġija fid-dinja li se toffri programm ta' ċertifikazzjoni għall-intelligenza artifiċjali. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt edizzjoni oħra tad-Delta Summit li qed jerġa' jsir f'pajjiżna blatt ta' parteċipanti żdiedu minn 4,000 is-sena li għaddiet għal fuq sew minn 10,000 din is-sena. L-istrateġija hija mibnija fuq 3 pilastri: l-investiment u l-innovazzjoni u l-applikazzjoni tal-intelligenza artifiċjali fis-settur pubbliku u anke dak privat. Il-Prim Ministru saħaq li pajjiżna tieħu deċiżjonijiet kuraġġużi u jkun ambizzjuż fl-attitudni tiegħu lejn is-settur tal-innovazzjoni diġitali. Dan f'kuntest li pajjiżna tkun anke pionier dwar dan il-qasam billi twaqqfet l-ewwel awtorità fid-dinja dwar l-innovazzjoni diġitali. Aħna rridu nkunu l-ewwel pajjiż li l-intelligenza artifiċjali titħaddem sew, saħaq il-Prim Ministru, li fisser kif l-intelligenza artifiċjali tista' tkun għodda importanti għal bniedem li jrid taqatta iżjed ħin ta' kwalità mal-eżist tiegħu. Dr. Muscat semma wkoll is-setturi tal-blockchain, l-iGaming u l-esports fejn Malta qiegħda toħloq ekosistema b'saħħitha biex dawn is-setturi jaħdmu fis-sliem. Id-Delta Summit ġie indirizzat ukoll mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Innovazzjoni u l-Ekonomija Diġitali Silvio Schembri. Saħaq li Malta hija l-ewwel pajjiż fuq wiċċ din l-art li għandha qafas li ċertifika programmi tal-intelligenza artifiċjali. Il-viżjoni tagħna hija li Malta tkun il-post minn fejn l-intelligenza artifiċjali tisboq u minn fejn l-intramprenditori joperaw il-proġetti innovattivi tagħhom għal Silvio Schembri. Ma dan l-istazzjon tem jispjega kif din l-istrateġija għall-intelligenza artifiċjali se titlaq timxi permezz ta' 6 proġetti pilota fosthom 2 proġetti li jolqtu liċ-ċittadin fil-ħajja ta' kuljum. Grazzi għal teknoloġija din identifikajna 6 pilot projects fosthom eżempju traffic management. Nasib il-koll naqblu li din hija challenge għal pajjiż tagħna u allura grazzi għall-investiment kbir li tsir fl-infrastruttura. Mbagħad coupled ma' teknoloġija hemmhekk nistgħu nagħmlu ħafna avvanzi. Semmejna l-utilities li bl-istess affarijiet li għandek ġoddar bid-dawlu l-ilma grazzi għat teknoloġija embedded fihom tista' jkollok kontijiet arħas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.